Il-Enja xieġrali. Għet nibki ħabba kejon. Xamilli. Mela l-ewel ġi fis-sodda miħaj u għati babas un-bat għamu dar l-Australjana jamar għali taqbes mir-raġel għal-ħor propja kangaruna. U hija dil-loba wara kollox. Issa għandek xi ħadd qed jogħġbok. Għet nibżaħi illi ħadd ma jridni li. Ivejja, chill. Għal xiex taħseb li ħadd ma jridek. U ma nafx qed jaħsbuna matura u ħajġri li bħal ġejk inkun hemm ġewwa xejn. Jinkbira wis matura. Eżatt bħal l-imbit. Iktar ma jkollu żmien, iktar jitjieb. Jew bħal kartuna ħalib. Xiex? Iktar ma jgħaddi żmien, iktar tiħżina! Għax ma tmurx timtet daqsxejn fuq is-sufan. Ara ma tgħidlix intu kol biex immur fuq is-sofan għax nibatek teħdu kemm għandek.